Fil-programm tal-lum ser nagħmlu żjara fit-tempji tal-Ġgantija li jinsabu fuq waħda mill-għoljiet fil-Gżira ta' Għawdex. Propjament dawn it-tempji jinsabu fix-Xara. Bħala bini l-Ġgantija huwa bini importanti ħafna sempliċi raġuni li huwa l-eqdem bini li bena l-bniedem fuq wiċċ id-dinja. It-tempji tal-Ġgantija kull min jiġi jħares lejhom isaħħruh bil-kobor tagħhom. Illum ser nagħtu daqqatajn lil dawn it-tempji u naraw ftit l-affarijiet interessanti li ħarġu minn dawn it-tempji waqt l-iskavi li saru fihom fil-passat. Meta wieħed iħares lejn it-tempji f'pajjiżna jinnota li daw fihom diversi fażijiet differenti. Il-Ġgantija jappartjeni l-ewwel fażi tat-tempji ta' Malta. Il-ġebel u l-mod kif inhu mibni dan it-tempju jurik li huwa xi ħaġa arkajka ħafna iktar mit-tempji l-oħrajn li nsibu f'Malta bħal pereżempju Ħaġar-Qin. Hawnhekk il-ġebel huwa fl-istat naturali tiegħu, filwaqt li f'tempji oħrajn il-ġebel ikun maħdum. Biż-żmien daħlu elementi maħdumin fil-Ġgantija wkoll, però juri kollox li l-bidu tal-Ġgantija kien propju meta l-ġebel kien għadu jinstab fil-istat naturali tiegħu u jitpoġġa fuq xulxin biex jagħmel binja bħal din. Għalkemm minn żmien għal żmien jidher li saru ċertu skavi fit-tempji tal-Ġgantija, però jidher ċar li dawn it-tempji dejjem kienu skoperti u qatt ma kienu mottijin. Fil-fatt l-eqdem evidenza li għandna għal dawn it-tempji kienet dik ta' Jean Howell fl-1787. Dan il-vjaġġatur kien ġie jżur il-Gżejjer Maltin u kien għamel żewġ litografiji tal-Ġgantija. Minn dawn il-litografiji nistgħu nifhmu kif kien jidher it-tempju f'dak iż-żmien fi żmien il-Gran Maestru de Rohan. Ma' żmien kien hemm iktar viżitaturi li ġew iżuru l-Ġgantija u ħallewna t-pinġijiet tiegħu fosthom Mazzari u anke von Brogdorf li ħalla ħafna t-pinġijiet kemm tal-Ġgantija u anke ta' postijiet oħrajn fix-Xara bħal ċirku tax-Xara u t-Tempju ta' Santa Verna. Barra minn hekk nafu li Otto Bayer li kien uffiċjal inkarigat mill-Gżira ta' Għawdex fi żmien l-Ingliżi kien għamel diversi skavi fil-Ġgantija. Sfortunatament m'għandniex notamenti tal-iskavi li għamel Bayer hawnhekk, però mill-fdalijiet li sab nistgħu ngħidu li l-Ġgantija kien għadu fi stat tajjeb ħafna biex minnu nieħdu ħafna informazzjoni kif fil-fatt ħadna. Fl-1933 it-tempji tal-Ġgantija ġew espropjati mill-Gvern u għalhekk daħlu jiffurmaw parti mill-Patrimonju Nazzjonali. 3 snin wara l-Kaptan Charles Ammid beda jagħmel skavi f'dawn il-post li kienu b'mod xjentifiku u għalhekk ditħirġa ħafna informazzjoni li tatna dawl fuq l-istorja ta' dawn it-tempji. Mill-affarijiet li sabu li llum il-ġurnata jinsabu fil-Mużew tal-Arkeoloġija ġewwa ċ-Ċittadella fil-Belt Victoria, ittieħdu wkoll xi ġebel li fuqhom kien hemm diżinji u anke skultura fosthom ġebla interessanti ħafna li fuqha naraw skultura ta' seħ.
jiġi jżur it-tempji tal-ġgantija żgur li jibqa' imsaħħar bil-kobor ta' dawn it-tempji. Meta bniedem iħares lejn il-kobor ta' dan il-ġebel u tikkalkula ftit kif irnexxielhom in-nies li bnew dawn it-tempji jaqtaw dan il-ġebel, jirfinawh, iġorruh u jtellawh f'postu, hija waħda mill-misteri l-kbar u l-meravilji ta' dan il-post. Barra minn hekk jekk bniedem iħares sewwa jinnota li l-qoxra ta' barra tat-tempju hija magħmula minn ġebla b'saħħitha, ġebla tal-qawwi, filwaqt li l-parti interna hija magħmula minn ġebla tal-franka biex tkun tista' tiġi iddekorata u skulturata aħjar. Mhux ta' bxejn dan il-post jissejjaħ ġgantija. Missirijietna fil-passat tant kienu mistaġba b'dan il-bini li kienu jaħsbu li ma setax ikun ħadd li fil-ġganti li bnew dawn il-ġebel kbar u tellawhom posthom. Heritage Malta fil-viżjoni li għandha għal dawn is-snin li ġejjin qiegħda tiffoka fuq 3 aspetti prinċipali li huma l-konservazzjoni, l-aċċessibilità u l-edukazzjoni. Fil-fatt, fil-proġetti li għandha għaddejjin ġewwa t-Tempju tal-Ġigantija qed jiġu indirizzati dawn it-3 aspetti. Meta qegħdin nitkellmu fuq aċċessibilità, qegħdin ngħidu mhux biss l-aċċessibilità fiżika, iżda wkoll dik intellettwali, xiġifieri. Ġifieri li nagħtu iktar aċċess għall-informazzjoni. Fil-fatt, proġett li għadu kemm ġie konkluż dal-aħħar huwa dak tal-passaġġi li ġew impoġġija ġewwa iż-żewġ tempji. Dawn il-passaġġi qegħdin jipproteġu l-art, ġifieri għandek l-aspett ta' konservazzjoni kif ukoll qed iżidu l-aċċess fiżiku fis-sit innifsu. Proġett ieħor li għandha Heritage Malta li huwa ffinanzjat mill-fondi Ewropej ser ikun qed itejjeb l-esperjenza tal-viżitatur ġewwa l-Ġigantija u għalhekk permezz ta' ċentru ta' interpretazzjoni ser tkun imtejba anka l-informazzjoni, il-mod kif tiġi ppreżentata din l-informazzjoni permezz ta' teknoloġija moderna u anka ma ninsewx l-aspett edukattiv. L-aħħar u mhux l-inqas l-aspett ta' konservazzjoni li fl-istess proġett ta' finanzjat mill-fondi Ewropej qed isir studju xjentifiku tal-istruttura tal-monument innifsu biex wieħed jesplora possibiltajiet aħjar biex jagħti support lill-istruttura. Kif nafu bħalissa għandna l-scaffolding li qed jipproteġi xi partijiet mit-tempju u qegħdin naraw x'inhuma l-aħjar modi biex forsi nittamaw li jkun jista' jitneħħa l-scaffolding u anka inkomplu nipproteġu u nikkonsolidaw l-istruttura nnifisha. Kienet iż-żjara qasira li għamilna fil-programm tal-lum fit-tempji tal-Ġgantija, però nista' nassigurakom li dawn it-tempji tridu tiġu u żżurruhom biex tapprezzaw iż-sbuħija u l-kobor tagħhom. Il-programm Malta u lil minna jkompli u aħna lekk inkomplu nsegwu dan il-programm u naraw x'għandu x'joffri iktar pajjiżna.